Il-provvista tal-ilma u l-pressjoni li qed issir fuq din l-istess provvista minħabba fatturi varji kemm naturali kif ukoll minħabba l-attività tal-bniedem kienu tema ta' preżentazzjoni u sessjoni ta' informazzjoni mogħtija mill-inġinier u espert tal-ilma Marco Cremona li tmexxija uffiċjali u membri tal-Partit Nazzjonalista. Is-sessjoni saret fuq stedina tal-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista l-ħidma fil-Parlament David Aġus. F'komment ma' Net News, l-Inġinier Cremona spjega dwar l-importanza li l-politiċi u l-pubbliku ġenerali ikunu informati dwar is-sitwazzjoni tal-ilma f'Malta. L-ilma f'dal-pajjiż huwa skars, ir-riżorsi li għandna huma ftit huma taħt l-art, il-fatt li huma taħt l-art huma inviżibbli għal ħafna nies, jiġifieri bħalma jgħid l-Ingliż out of sight, out of mind. Biżmien is-sitwazzjoni qed iggrava u hemm bżonn illi kollettivament ngħid di mhux kwestjoni politika, kollettivament bħala pajjiż nibdew nindirizzawha. L-Inġinier Cremona tkellem ukoll dwar il-pressjonijiet li qed ikun hemm fuq il-provvista tal-ilma naturali taħt l-art. Din il-pressjoni tiġi kemm minħabba fenomeni naturali bħal nuqqas ta' xita kif ukoll minħabba l-attività tal-bniedem li tista' tgħid kważi kollha tinvolvi xi konsum tal-ilma. Ħafna nies jaħsbu li l-ilma jiġi kollu reverse osmosis. Mux il-fatt, ġifiri jisu terz tal-ilma nirżov dal-pajis jiġi reverse osmosis, ġiġ terzi oħra ġej minn taħt l-art. U da bħal bir, ġifiri tella, jek ma timliħx, fl-ħamel l-ħar s-sib il-ieħ. U l-għet iġrija, anki ħabba attività ekonomika, ġifiri l-ilma jintuża f'kull proċess, apparti fid-djar tagħna, fit-turizmu, fl-agrikoltura, min jibbottilja l-ilma, car washes, you name it. U l-parti kbira minn dal-ilma ġej minn taħt l-art. Mhux ġej mix-xita dirett, ma ġej minn taħt l-art. Għax anke bħala pajjiż, sfortunatament ngħid illi l-ilma tax-xita, x-xita qed naraw bħala problema, minflok bħala resource, għax insibu li ntellaw minn taħt l-art huwa komdu. Imma dis-sitwazzjoni sa x'ġab għal dejja. Preżenti għal din is-sessjoni ta' informazzjoni kien hemm ukoll il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Derija.